Nagħtukom il-lejla tajba u nilqgħukom f'xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arpa Għawdex, fejn ser inwasslulkom għal darb'oħra il-Lectio Divina. Illum ħadd il-palm u l-Passjoni tal-Mulej. Fil-knejjes tagħna smajna r-rakkont tal-Passjoni meħud mill-Vanġelu skont San Mark f'din is-sena B. U l-lejla se nisimgħu Lectio Divina mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma illi tmiss ma' parti ma' silta x'naturalment il-passju kollu huwa twil ma' silta l-aħħar parti fil-fatt minn dan ir-rakkont sabiħ illi idaħħalna bil-mod il-mod fil-ġrajiet ewlenin tas-salvazzjoni tagħna illi aħna serin ngħixu fil-liturġija tal-Knisja u mal-Knisja matul il-ġimgħa li ġejja speċjalment fit-tliet ijiem imqazza tal-Għid. Għalhekk nagħtu bidu billi inkantaw flimkien mal-kor preżenti l-ewwel innu illi kif jixraq illum f'ħadd il-palm flimkien ma' dawk illi selmu lil Ġesu u għaw dieħel trionfalment f'Ġerusalemm, aħna wkoll inkantaw Osanna fil-għoli tas-smewiet. Inkantaw flimkien. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-Mulej magħkom. Nitolbu. Missier għaddej sinrodulek ħajra għal dan iż-żmien għażiż li qiegħed tagħtina. Iż-żmien li fih nimxu wara ibnek Ġesu lejn l-għolja tal-Kalvarju biex nikkontemplaw l-imħabba kbira, infinita, mingħajr kundizzjoni li inti għandek għal kull wieħed u kull waħda minna murija fih u li ma baqax jinaraf bħala bniedem, imma sar għalina għotja sħiħa biex aħna ngħixu. Għatina missier qalb kbira biżżejjed, moħħ li jista' jifhem din l-imħabba, din l-infinità tal-ġenerożità tiegħek lejna. Ħalli l-ħajja tagħna bnedmin tkun tassew ħajja ta' wlied li jħossuhom maħbuba u li jinħabbu bejniethom kif tixtieq int li tgħix u ssaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Mill-Passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu skont San Mark. U lil Ġesu ħaduh il-barra biex isalbuh. Kien għaddej wieħed xmun minn Ċireni, missier Xandru u Rufu, ġej lura mir-raba u ġaluh jerfalu s-salib. U wasluh f'post jismu Golgota
li jfisser post il-qorrija. U tawh jixrob imbit imħallat bil-mirra, imma hu ma rridx jieħu minnu. Imbagħad salbuh u qasmu ħwejġu bejniethom billi tellewhom bix-xorti ħalli kull wieħed jieħu li jmissu. Kienet it-tielet sija x'ħin salbuh. Il-kitba li turi l-ħtija tal-kundanna tiegħu kienet tgħid is-Sultan tal-Lut. Miegħu salbu wkoll żewġ ħallelin, wieħed fuq il-lemin u l-ieħor fuq ix-xelluk. Dawk li kienu għaddejjin bdew jgħajruh, iċċaqalqu rashom u jgħidu: Għajb għalik int li tħodd it-tempju u tfittex terġa' tibnieh fi 3 ijiem. Inżel minn fuq is-salib u salva lilek innifsek. Hekk ukoll il-qassisin il-kbar bdew jiddieħku bih bejniethom u mal-kittieba u jgħidu: Salva oħrajn lilu nnifsu ma jistax isalva. Ħajjinżel issa il-Messija, is-Sultan ta' Iżrael minn fuq is-salib biex aħna naraw u nemmnu. U dawk li kienu imsalbin miegħu bdew imaqdruh huma wkoll. X'ħin saret is-6 sija waqgħet dalma kbira fuq il-pajjiż kollu sad-9 sija. U fid-9 sija Ġesu għajjad bleħen qawwi: Eloi, Eloi, lema sabaqtani, li jfisser: Alla tiegħi, għaliex tlaqtni. Xi wħud minn dawk li kienu hemm kif semgħu qalu: Ara, hija tisejjaħ lil Elija. U mar wieħed jiġri ixappab sponża bl-inbit qares, waħħala f'tarf ta' qasba u taħ jixrob fil-waqt li qal: Stennew ħanaraw jiġi x'Elija jniżlu. Imma Ġesu għajjat għajta kbira u rat ruħu. U l-portiera tas-santwarju iċċartet fit-tnejn minn fuq s'isfel. Iċ-ċenturjun li kien wieqaf bis-switu meta rah jgħajjat u jmut hekk qal: Dan il-bniedem kien tassew bin Alla. Kien hemm ukoll xi nisa iħarsu mill-bogħod, fosthom Marija ta' Magdala, Marija om Ġakbu żgħir u Ġosè u Salomi. Dawn meta Ġesu kien fil-Galilija kienu jmorru miegħu u jaqduh. U kien hemm ukoll bosta oħrajn li kienu telgħu Ġerusalemm miegħu. Kien ġa sar fil-għaxija u billi kien jum it-tħejjija, jiġifieri lejlet is-sibt, Giuseppi minn Arimatea, membru magħruf tal-Kunsill, li hu wkoll kien jistenna s-saltna ta' Alla, għamel il-ħila, daħal quddiem Pilatu u talbu l-ġisem ta' Ġesu. Pilatu staġeb li kien ġa miet, bagħat ċenturjun u staqsih jekk kien xilu li miet. Meta mbagħad sar jaf mingħand iċ-ċenturjun ta' il-ġisem ta' Ġesu lil Giuseppi. U dan xtara li żar tal-għażel, niżżel lil Ġesu mis-salib, kefnu fil-liżar u qiegħdu f'qabar imħaffer fil-blat. Imbagħad gerbeb ġebla fid-daħla tal-qabar. Marija ta' Magdala u Marija om Ġosè għadu jaraw fejn qiegħed. Il-kelma tal-mulej.
Għażilt li namlu parti mill-passjoni ta' Ġesu biex nirriflettu ftit fuq għal-lejla aħna u nibdew il-ġimgħa mqazza llum. Il-Knisja tiċċelebra l-ewwel jum ta' din il-ġimgħa ħadd il-Palm u dan il-jum huwa qisu il-bieb l-intrata tal-ġimgħa kollha illi fija f'dan il-jum il-Knisja tistedinna biex nimxu wara Ġesu, biex inkunu dixxiepli ta' Ġesu, biex nimxu warajh matul din il-ġimgħa kollha sakemm naslu fuq l-orja tal-Kalvarju nikkontemplaw imsallab u nagħmlu esperjenza imbagħad mhux biss tad-difna ma fuq kollox tal-qabar vojt ta' Ġesu Kristu xuxtat. Jekk allura llum il-lezzjoni divina trid tgħinna, trid tistimolana, trid tħeġġiġna biex nieħdu din il-ġimgħa li ġejja fuqna b'ħafna serjetà, b'ħafna impenn. Mhux tistenna minna li nagħmlu xi affarijiet ta' barra minn hawn, imma qed tistedinna l-Knisja li ngħixu din il-ġimgħa ġurnata b'ġurnata permezz tal-liturġija tagħha, l-Ewkaristija ta' kuljum, it-tnejn, it-tlieta u l-erba', il-ħamis, il-jum għażiż tal-Ewkaristija u tas-Saċerdozju, il-ġimgħa, iċ-ċelebrazzjoni tal-mewt glorjuża tgħidilna l-Knisja tas-Sultan ta' Ġesu. Is-Sibt, il-jum ta' skiet, jum ta' silenzju, il-jum tal-vojt, il-jum tax-xejn li jistenna il-mewt li tistenna il-ħajja, id-dlam li jistenna x-xaq ta' dawl li mbagħad niċċelebraw fil-velja qaddisa, il-velja l-kbira, l-lejl il-kbir, il-lejl li jagħti sens lil kull minuta u l-kull sija tal-ġurnata tas-sena. Bdejna r-rakkont illum propju minn nofsu. Ġesu diġà ġie ikkundannat tal-mewt minn Pilatu. San Mark jara fil-kundanna tal-mewt ta' Ġesu, jara San Mark il-proklamazzjoni ta' Ġesu bħala sultan, bħala re. Qisu jimxi fuq żewġ binarju dan il-Vanġelu, qisu min-naħa qed jirrakkonta x'ġara lil Ġesu, però min-naħa l-oħra San Mark huwa attent ħafna li jgħidilna li kull pass li jiġri fl-istorja ta' Ġesu mhux għajr, pass wieħed wara l-ieħor progressivament Ġesu qiegħed isir sultan awtentiku, sultan ta' veru. Qabel ma nidħlu ftit fis-silta, tajjeb li niftakru li din il-silta li qrajna l-lejla hi importanti ħafna, hija eċċezzjonali, għaliex hija eċċezzjonali. Aktarx l-istudjużi jaqblu li din is-silta kienet l-ewwel parti li nkitbet mill-Vanġelu ta' San Mark. Aħna nafu li l-ewwel Vanġelu li nkiteb kien dak ta' San Mark. Allura din hija l-ewwel silta, l-ewwel mill-ftejt siltiet li kienu jiġru ftejt snin biss wara l-mewt ta' Ġesu fidejn l-insara, fidejn il-komunità nisranija. Tantu hekk illi meta aħna ma qrejniex, imma meta jiġi biex isemmi il-qassejs il-kbir, fil-waqt li evanġelisti oħra isemmuh bismu għax jgħidu il-qassejs il-kbir Kajfa, San Mark ma jsemmihx bismu għaliex għax jieħodha for granted li n-nies jafu minnu l-qassejs il-kbir. Bħal kieku meta aħna nitkellmu ngħidu isma' il-President ta' Malta għalmenu sissa kulħadd jifhem li qegħdin nitkellmu għal George Vella. M'hemmx għalfejn toqgħod issemmi ismu għax għadu preżenti, għadu ħaj. Meta ma kienx għadu preżenti, imbagħad l-Evanġelisti l-oħra Mattew u Luqa u Ġwanni isemmuh bismu lil Kajfa. Din hija waħda mill-provi, mill-ħafna provi li hemm li juruna li din is-silta primittiva, hija antika. U aktar xl-insara kun jaqraw din is-silta kull nhar ta' Ħadd fl-Ewkaristija. Għalihom kienet is-silta fundamentali, is-silta importanti, is-silta li tagħti sens it-tifsira ta' dak li kienu jiċċelebraw fil-liturġija, fl-Ewkaristija. Allura qegħdin immissu ma' silta importanti, silta delikata, silta sabiħa, silta li ħutna l-insara ta' qabilna jaf kemm ikkontemplaw fuqha. Silta li kienet il-bidu, iż-żerrija tal-Kristjaneżmu, iż-żerrija tal-fidi. Ma ninsewx ukoll li San Mark qiegħed jikteb Ruma, qiegħed jikteb lill-insara ta' Ruma. Dan insibuħut li aktar il-qudiem, meta niġu biex niffukaw u nirriflettu fuq ċertu kelmiet li juża San Mark fil-Vanġelu li smajna.
Però ta' min jiftakar illi l-insara ftejt biss wara Ġesu ġew imkeċċija mill-art ta' Izrael, mill-art imwieda u xterdu l-hawn u l-hemm mad-diaspora. Ħafna minnhom marru Ruma. U minn hemm imbagħad il-Knisja bil-mod ma' żmien waqfet f'Ruma il-quarters tagħha, iċ-ċentru tagħha. Propju wara illi il-Lut jaħarbu mir-rewwixta li huma stess kienu għamlu u mill-qerda li mbagħad ippruvaw iġibu fl-art kollha ta' Iżrael ir-Rumani stess. Il-Vanġelu tal-lum jibda b'dan il-versu ħaduh il-barra biex isalbuh. F'sentenza qasira ħafna San Mark jiġbor il-mixja trijumfali ta' dan is-sultan illi għadu kif ġie proklamat sultan minn Pilatu u għadu kif ġie inkurunat bil-kuruna mhux tad-deb imma tax-xewk u mlibbes mantar aħmar imċappas bid-demm tas-soldati. Mantar ta' soldat. Il-mantar imċappas bid-demm. Jieħu fuqu id-demm tagħna, id-demm tal-ħżien. Imma mbagħad ikompli San Mark u jgħaddi mill-ewwel biex ilaqqana ma' personaġġ importanti. Kien għaddej wieħed xmun minn Ċireni, missier Xandru u Rufu, ġej lura mir-raba u ġeluh jerfalu is-salib. Sentenza li kważi kieku jkollok taqlaħħa minn dan il-Vanġelu ma jagħmel l-ebda differenza għax dan xmun minn Ċirene ma jerġa' jissemma imkien fil-Vanġelu. Però hija sentenza fundamentali, importanti. Għaliex? Għax hija sentenza li permezz tagħha l-insara ta' San Mark, l-insara tal-komunità ta' Marku, u allura aħna wkoll inħossuna b'xi mod involuti f'din l-istorja. Issa naraw kif. Inħossuna b'xi mod imsejħin biex nimxu wara Ġesu bis-salib tagħna. Id-diskors ta' Ġesu niftakruh min irid jiġi warajja, irid jixħat lilu nnifsu, jerfa' salibu kuljum u jiġi warajja. Dak hu d-dixxiplu tiegħi. Qalilhom kemm il-darba lill-apposti, darba minnhom Pietru stess jgħidulna l-Vanġelu beda jilumu u qalu le ma jkun qatt li dan jgħaddi minn għalik il-Vanġelu ta' San Mark meta Ġesu ħabbar li kellu jmur Ġerusalem u jibati mill-kittieba, mill-qassisejn u mill-Fariżej. Hawnhekk għandna xmun. Mhux Pietru, imma għandna xmun ieħor. Anki hawn interessanti ħafna kif San Mark jgħinna narfu, jgħinna nifhmu. Ekku nixtieq għax ħafna drabi aħna l-istorja tal-passjoni tant nisimgħuha u tant nafuha, illi nitilfu dawn id-dettalji li huma tant importanti u li jagħtu dawl ġdejd kultant lil din l-istorja. Aħna ngħidu pereżempju l-lowm mhux hekk ngħidu l-lowm ħafna nies ċabxpulu lil Ġesu, xejru l-palm lil Ġesu, osanna imbagħad salbuh, imbagħad sawtuh, imbagħad qalu salbu u li tkażaw bihom. Imma l-Vanġelu ta' San Mark ma jitkażax b'dawn, interessanti. Tafu li ma jitkażax, tafu b'min jitkaża l-Vanġelu ta' San Mark? Jitkaża b'xmun Pietru, jitkaża b'Ġuda li kien wieħed minn ta' ġewwa, jitkaża bl-10 l-oħra li kienu ħbib tiegħu telqu kollha. Dawn it-12 li kienu miegħu l-ħbib tiegħu, dawk li kienu close tiegħu, wieħed bihom li ħor ċaħdu l-10 l-oħra ħarbu. Dan l-Vanġelu ta' San Mark. Kważi l-maqlub ta' kif naħsbu aħna. U minflok dawn għandna lil xmum minn Ċirene illi ħadd ma jaf minnu barrani Ċirene tinsab fl-Afrika. Ma kienx jaf b'Ġesu, qatt ma semgħu jitkellem fuq is-salib tiegħu Ġesu, qatt ma sema li Ġesu jgħid min irid jiġi warajja jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu qatt. Għandna żewġ ħallelin li qegħdin miegħu, wieħed fuq l-lemin u ieħor fuq ix-xelluk. Għandna ċenturjon li qiegħed miegħu li jemmen fih u dawk ta' ġewwa fejn huma.
fejn huma. Forsi salvawna ftit lilna li kultant inħossuna ta' ġewwa, isalvawna ftit in-nisa. Imma jerġa' dawn in-nisa, il-Vanġeli jgħidilna, għadu jħarsu lejh mill-bogħod. Mill-bogħod. Ara x'perspettiva differenti ħloq ilna San Mark. Tant li jurina li aħna l-komunità tiegħu li kienet tiċċelebra l-Ewkaristija kull nhar ta' Ħadd, aħna nagħmlu parti minn nies li maħniex fidili lejn Ġesu. U jekk aħna ma nifhmux dejn, ma narfux dejn, lill-oħrajn huma min huma qatt ma nqisuhom ħutna għax inħossu li aħna tajbin u maħżiena, lill-Alla qatt ma nqisuh bħala tassew missier kulħadd u lil Ġesu ma nħossuhx tassew bħala s-Salvatur tagħna. M'għandniex nambuh lil Ġesu. Jekk aħna ma nħossuniex ma dawk il-mitinbin, ma dawk li huwa illum xejrulu l-palm u l-frijaj taż-żebbuġ u tefgħu l-imnatar fit-triq biex jgħaddi minn fuqhom u mbagħad għajtu salbu. Kemm niġġudika inqas l-oħrajn jekk ikolli nidħol fiha nnifsi u naraf li jien bniedem li m'iniex fidil lejn Ġesu. Imma faċli għalija nara l-infedeltà il-barra minni għaliex għax hekk inkun nista' jien niġġustifika l-infedeltà tiegħi u narawhom iżgħar milli huma u ma nieħux qata biha nnifsi. Allura għandna lil dan xmun minn Ċirene, xmun bħal xmun Pietru, dan qiegħed hemm, dan ma jafux lil Ġesu qatt ma ltaqa' miegħu. Xmun Pietru sparixxa, qab mhux qiegħed hemm. Dan ma jerfax is-salib għax irid. Imma l-Vanġelju attenti jgħidilna qabbewh ġeluh jerfa' s-salib. Ġeluh jerfa' s-salib. U mhux biss. Dawn mhux biss ma jafux lil Ġesu, mhux biss ġeluh jerfa' s-salib, imma inserta kien hemm. Kieku għadda 5 minuti qabel da, jew għadda 5 minuti wara, ma kienx jiltaqa' ma' din l-istorja ma' Ġesu. Min jaf kemm seħħet il-mument li għadda minn hemmhekk, forsi sema l-istorbju u għall-kurżità mar jara x'inhu jiġri. Min jaf kemm seħħet il-mument u qal imma għaliex jien irid nerfa' dan is-salib. Min jaf kemm seħħet il-mument u qal imma jiena xi ħtija għandi, mhux jien il-ħati u l-ħati. Jien qiegħed inġarrab konsegwenzi tal-ħażen ta' ħaddieħor. Min jaf kemm irraġuna b'dan il-mod dan iċ-Ċirinew u fl-aħħar mill-aħħar dan iċ-Ċirinew huwa d-dixxieplu ta' veru ta' Ġesu. Id-dixxieplu ta' veru ta' Ġesu. Min irid jiġi warajja, jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu kuljum u jiġi warajja. Allura din is-sentenza fiha valur kbir. U dan ir-raġel li sapruħu mdaħħal fl-istorja li qatt ma ried, li sapruħu jgħin persuna li qatt ma kien iltaqa' magħha, il-Vanġelu jurina li aktar il-qudiem dan il-bniedem sar dixxieplu ta' Ġesu. Meta San Pawlu jikteb lir-Rumani, interessanti, isellem lill-mara li tiġi Om Rufu, u jsemmi wkoll l-Alessandru meta jikteb lir-Rumani. Għalhekk qedtilkom importanti niftakru li San Mark jikteb lir-Rumani. San Pawl fl-ittra tiegħu lir-Rumani jsemmi lil-Om u lil-Rufu bħala parti mill-komunità nisranija, bħala parti mid-dixxiepli ta' Ġesu. U dawk li ħassew lilhom infushom sabu ruħhom mobbija b'salib li ma kienx tagħhom li qatt ma riedu. Mingħajr ma ndunaw spiċċaw
jgħinu lill-istess siben ta' Alla fid-tbatija tiegħu jerfa' s-salib tiegħu. Mingħajr ma ndunaw spiċċaw komparteċipi miegħu, sieħba miegħu fis-salvazzjoni tal-umanità. Jekk forsi ta' min jirrifletti ftit fuq is-tlaleb tagħna li spiss inħossuhom inġusti, kull tip ta' tbatija tagħna nħossuha inġusta. Kull tip ta' tbatija tagħna ma nsibux raġuni għalija. Ta' min jirrifletti ftit dwar din it-tbatija tagħna fil-perspettiva ta' x'mon iċ-Ċirinew. Interessanti ħafna għaliex hawnhekk nistgħu nibqgħu sejrin ta' ngħidu ħafna affarijiet però importanti għax aħna nimmaġinaw li d-tbatijiet li aħna nipprogrammaw fihom valur. Għandi lill-uliedi illi għandhom bżonn l-għajnuna tiegħi bħalissa jiena mmur ngħinu. Nagħmel sakrifiċċju xi titqemmur ngħinu. U minn għalija naħseb li dak is-sakrifiċċju li għandu valur. Dak li ppjanajt jien, dak li qed nikkontrolla jien, dak li qiegħed xi ftit jew f'idejja. Il-Vanġelu qed jgħidilna illi mhux dan is-sakrifiċċju għandu valur. Imma s-sakrifiċċji l-oħrajn li jiġu fuqna mingħajr ma nistennewhom, mingħajr ma rriduhom b'mod inġust. U interessanti għax dawn is-sakrifiċċji huma l-għajn tal-fekondità, huma l-għajn tal-ħajja. Dawn is-sakrifiċċji li jagħtu l-ħajja ta' veru. Alla bħala missier żgur li ma jridx li aħna wliedu sempliċement naċċettaw id-tbatija tagħna b'sens ta' fataliżmu, b'sens ta' disfatta, jew war b'sens ta' mażokiżmu. Ġifieri jiena ġejt fid-dinja biex imbagħad le. Imma meta il-mulej jippermetti tbatija fil-ħajja tagħna, serħu raskom li jekk aħna nilqgħu naċċettawha bl-istejl ta' xmul minn Ċirinew, aħna wkoll insibu ruħna fi storja wisq ikbar minnha. Insibu ruħna fi pjan ta' salvazzjoni għalina u għal ta' madwarna. X'messaġġ qawwi minn din il-figura minn sentenza waħda tal-Vanġelu. U wasluh f'post jismu Golgota li jfisser il-qorrija. U tawh jixrob imbejt imħallat bil-mirra, imma hu ma rridx jieħu minnu. Il-Kalvarju, il-Golgota, kienet tixbaħ bħala għolja lill-qorrija ta' bniedem. Però serħu raskom li San Mark ma xtaqx biex jiddeskrivi il-post ġeografikament. Imma qiegħed jirreferi wkoll San Mark għal tradizzjoni li proprju f'Ġerusalemm f'dan il-post tal-ġnien tal-Eden, hawnhekk f'Ġerusalemm ġie mitfun Adam. U allura San Mark joqgħod attent li jgħidilna li Adam il-ġdejt Ġesu Kristu bil-mewt u t-tbatija tiegħu, bl-imħabba murija fil-passjoni tiegħu qiegħed jifdi lill-bnedmin kollha u li Adam, lil dawk kollha li ġew wara Adam, lilna wkoll. U minn hawn ġejja tradizzjoni li forsi uħud minna l-kbar niftakru nafu illi xi kruċifissi antiki taħt ir-riġlejn ta' Ġesu kien ikun hemm ir-ras, l-iskall, ir-ras. Propri biex tfakkarna li dik il-mewt, biex niftakru li dik il-mewt, dik id-tbatija, jew aħjar dik l-imħabba ta' Ġesu, laħqet saħansitra, id-dem tiegħu laħaq saħansitra lil ras Adam, allura lil kull bniedem u lil kull bniedem jagħtih is-salvazzjoni. U tawh imbejt imħallat bil-mirra imma hu ma rridx jieħu minnu. Interessanti ħafna l-mod kif jikteb San Mark. Espressjonijiet osra imma huma rakkonti stejjer, shots importanti fil-qosor ħafna. Fil-fatt aħna nafu li l-Evanġelisti l-oħra bnew ir-rakkont tal-passjoni propju fuq din il-bażi li kellhom mingħand San Mark. Għalhekk huwa biex ngħidu hekk it-tekst oriġinali, il-Vanġelu oriġinali
illi fuqhom bnew is-sinottiċi Mattew u Luqa. F'dan il-vers aħna ninnutaw ix-xewqa, ir-rieda ta' Ġesu li jgħix l-umanità tiegħu saħansitra sad-djufija tal-mewt, għax il-mewt hija l-quċċata tal-umanità tal-bniedem, b'konsapevolezza mingħajr ma jkun stordut, mingħajr ma jkun b'xi mod aljenat, mingħajr ma jkun hemmhekk preżenti. Interessanti ħafna din ix-xena għaliex għax hija ħafna drabi l-maqlub tal-attitudni kollha illi aħna bħala bnedmin nippruvaw nħadmu l-enerġiji tagħna biex nevitaw kemm jista' jkun il-mumenti jibsa, id-batija. Tant li naqgħu fl-illużjoni kultant. Tant li naqgħu fl-idea li d-batija m'għandix tagħmel parti mill-ħajja tagħna. Hija konvinzjoni tax-xitan, konvinzjoni demonijaka li tista' twaqqana f'iktar fi kriżi u ġġalna nbagħtu ħafna iktar meta aħna nippruvaw neliminaw, nevitaw għal kollox id-batija minn ħajjitna. Ġesu li jista' itaffi xi ftit minn din id-batija jagħtuh jixrob inbit imħallat bil-mirra ma jieħux minnu. U jkompli San Mark b'dawn l-espressjonijiet qosra imma li fihom storja warajhom, li fihom xena sħiħa warajhom. Imbagħad salbuh. Joqgħod attent biex il-kelma salbuh ma tantx ifissirha. Għalli ma raġuni. Ma tantx ifisser jiġifieri salbuh. Kemm jgħidha qed jikteb lir-Rumani. Kemm Ciceron, wieħed mill-orrif il-kbar u storiku ta' Ruma, Taċitu u Plinju, żewġ storiċi oħra, ftit żmien wara Ġesu, jgħidu bil-qawwa kollha li r-Ruman minħabba d-dinjità tiegħu lanqas għandu biss xi darba jaħbad b'xi mod ma' widnejh l-eku tal-kelma salib, l-eku tal-kelma tislib. Għalhekk imbagħad San Pawl fl-ittra jekk tiftakru lil Korintejn, fl-ewwel ittra l-Korintejn, jgħidulhom is-salib illi huwa skandlu għall-Lowt u bluwa għal-Rumani, bluwa għal-Grigi, u skandlu għall-Lowt. Għaliex skandlu għall-Lowt? Fil-ktieb tad-Deuteronomju kapitlu 23 hemm sentenza qawwija ħafna. Dbiet minn dik l-art illi fuqha ġie mdendel bniedem, dbiet minn għax hija misħuta, dbiet minn dik l-art li fuqha ġie msalla bniedem għax hija misħuta. U Plinju u Taċitu lir-Rumani jgħidulhom meta jkun hemm kundanna tas-salib dbedu. Id-dinjità tagħkom ma jistħoqlix li tisma' l-ajjat aħrax, l-ajjat kbir, il-kefrija ta' dak li għaddu minnu dawk li jkunu qegħdin jieħdu din il-kundanna. Aħseb wara, jgħid Taċitu, aħseb wara kemm għandkom tassistu għal xeni bħal dawn. Tantu hekk illi ir-Rumani kellhom regola, kellhom ordinanza illi ikunu 5 biss is-soldati li jassistu għat-tislib, mhux ir-reġiment li se naraw ħirġin nhar il-ġimgħa, reġiment wieħed wara l-ieħor mill-knejjes tagħna fil-pulsir tal-ġimgħa l-kbira. 4 soldati u ċenturjon. Propju għalhekk. Għax ir-Ruman ma jisħoqlux jitbaxxa daqshekk. Kemm kienet xi ħaġa kera, kemm kienet xi ħaġa mistmerra mir-Rumani u l-istess il-Lowt. U allura San Mark tal-Vanġelu qed attent biex isemmi darbtejn biss salbuh, darbtejn biss. U ma jiddeskrivi xejn iktar. U qasmuh wejġu bejniethom billi tellewhom bix-xorti. Ħalli kull wieħed jieħu li jmissu. U għandna frażi enigmatika ħafna. Frażi sabiħa, imma li tmur wisq lilien minn dak li rid jgħid li sempliċement nistgħu nifhmu meta naqraw l-ewwel darba.
Il-libsa, x'kienet il-libsa? Tfisser il-personalità, il-persuna. Il-libsa hija d-dinjità tal-bniedem. U allura meta San Mark qed jgħidilna li qasmu ħwejġu bejniethom u tellhom bix-xorti u kulħadd jieħu li jmissu. Interessanti, għax ma qalx mejn, tnejn, tlieta, erba' lek kulħadd. Ix-xorti hija ta' kulħadd li jieħu parti minn din il-libsa. Ix-xorti hija ta' kulħadd li jieħu parti minn din l-identità l-ġdida ta' Ġesu. Minn dan l-ispirtu ġdejd ta' Ġesu. Li qiegħed jagħtina b'din l-imħabba estrema fuq is-salib, din l-imħabba kbira tiegħu fuq is-salib. Kienet it-tielet sija x'ħin salbuh, hawnhekk għandna t-tieni kelma salbuh, marbuta mal-ħin. Ma nafx innotajtux, imma fil-ftit Vanġelu li qrajna għandna 3 darbit indikazzjoni għal ħin, it-tielet sija, imbagħad is-sitt sija, imbagħad id-disa' sija. Il-Vanġelu ta' San Mark kollu kemm hu maqsum f'6 ijiem. 6 ijiem mill-bidu tal-Vanġelu sal-aħħar tal-Vanġelu huwa maqsum f'6 ijiem. Hawnhekk qegħdin fis-sitt jum. Tiftakru x'kien ġara fil-ktieb tal-Ġenesi fis-sitt jum, x'kien ġara fis-sitt jum? Alla joħloq lil min? Lill-Adam u lill-Eva. Fis-sitt jum Alla joħloq il-bniedem. Issa f'dan is-sitt jum Alla qiegħed joħloq il-bniedem il-ġdejd. U se naraw minnu dan il-bniedem il-ġdejd. Il-bniedem il-qadejm spiċċa. Adam il-qadejm spiċċa. Id-dinja l-qadima spiċċat. Issa qiegħed jinħoloq bniedem ġdejd. U allura dan il-ħolqien ta' bniedem ġdejd San Mark jiddeskrivih saħansitra bil-ħinijiet. Bil-ħinijiet. It-tielet sija taħbat id-disa ta' filgħodu. Skont San Mark Ġesu jagħmel 6 sigħat imwaħħal mas-salib. Ma nafux hux isfel jew fuq. 6 sigħat. Mit-tielet sija sad-disa sija. Mid-disa ta' filgħodu sat-tlieta ta' wara nofsinhar. Ma ninsewx li l-lowt, il-ħinijiet tal-lowt, il-ġurnata tibda fis-sitta ta' filgħodu l-ewwel sija, id-disa, it-tielet sija u jibqgħu sejrin. Allura kienet it-tielet sija, id-disa ta' filgħodu, huma u jsalbuh. Qiegħed jitwielet il-bniedem il-ġdid fis-sitt jum. Il-kitba li turi l-ħtija tal-kundanna tiegħu kienet tgħidlek is-sultan tal-Lut. Miegħu salbu wkoll 2 ħallelin, wieħed fuq il-lemin u l-ieħor fuq ix-xelluk. Min barra l-inkoronazzjoni ta' dan is-sultan bix-xewk, min barra id-dikjarazzjoni ta' dan is-sultan minn Pilatu, minn barra il-mixja trionfali tiegħu u ħaduh biex isalbuh l-ewwel vers li bdejna bih, minn barra l-intronizzazzjoni, it-tron ta' Ġesu li huwa s-salib, minn barra dan it-tron hemm ukoll issa id-dikjarazzjoni miktuba, id-dikjarazzjoni uffiċjali. Dan hu is-Sultan tal-Lut. Ekku is-Sultan tal-Lut. Ekk għandu jkun is-Sultan tal-Lut. Sa naraw minnu dan is-Sultan. X'tejp ta' sultanu. Jekk tiftakru, ftit qabel il-Passjoni f'Kapitlu 10 kien hemm 2 disċipli oħra li qalulu aħna nixtiequ nkunu wieħed fuq il-lemin u l-ieħor fuq ix-xelluk tiegħek. Tiftakru? U f'San Mattew biex jagħtilhom ftejt, San Mattew jibgħat lill-ommhom marret, ma f'San Mark li huwa aktarx il-Vanġelu oriġinali imorru huma. U Ġesu jgħidilhom toqgħodu fuq il-lemin u x-xelluk tiegħi mela le, imma tridu tkunu kapaċi tixorbu l-kalċi li se nixrob jien. Jiġifieri tgħaddu mill-lotja li ser nagħmel jien ta' ħajti. Li tixrob il-kalċi jfisser twettaq ir-rieda tal-missier. Min għandna hawnhekk fuq il-lemin u fuq ix-xelluk ta' Ġesu? M'għandniex lil-Ġagbu lil-Ġwanni, interessanti Edna Pietru ma kienx hemm, kien hemm ieħor minn floku.
xmun. Pietru ma kienx hemm, kien hemm xmun iċ-Ċirinew. Ġagbu ma kienx hemm, imma kien hemm wieħed mill-ħallelin. Ġwanni ma kienx hemm, Pietru, Ġagbu, Ġwanni. Min kienu dawn? Min kienu dawn? L-iktar li kienu qrib tiegħu. Jew almenu l-iktar li żamm qrib tiegħu. Imma jkun hemm żewġ ħallelin. U kif jibda l-Vanġelu jispiċċa. Ma nafx jekk tiftakrux. San Mark jippreżentana lil Ġesu fil-bidu tal-Vanġelu tiegħu fil-kju mal-midinbin. Fil-kju mal-midinbin jistenna biex jiġi Muhammad biex jinżel fix-xmara Ġordan. Il-post ta' Ġesu u mal-midinbin. Tgħiduli mela mhux post umana. Le post umana u kif? Alla ħares imorru bl-idea li mhux post umana xi fisser li għandna idea żbaljata ta' nfusna. Għax aħna kollha kemm aħna midinbin. Kollha kemm aħna midinbin, noqogħdu ħafna attenti. Dan mhux biex insawtu lilna nfusna, dan mhux biex numiljaw mbaxx le, dan biex inkunu veri. Biex ikunu nista veru. U jekk ikollna din il-perspettiva, noqogħdu ħafna attenti ta' kif niġġudikaw, kif nippuntaw subajna, kemm noqogħdu attenti. Kemm noqogħdu attenti. Għas ikollok abtit titkellem? Għas ikollok abtit tesprimi ruħek għax tgħid jien ħanitkellem jien. Imma meta ngħixu din il-verità, allura Ġesu ma jkunx miet għal xejn. Allura jien nista' nsib ruħi flok wieħed minn dawk il-ħallelin. Nista' nagħmel l-esperjenza jien allura tas-salvazzjoni ta' Ġesu fuq is-salib. Għandna hawnhekk forsi ser bil-mod il-mod nidħlu fil-qofol ta' din is-silta u nikkonkludu bija. Il-qofol tagħha. Għaliex għax għandna il-wirja vera, deskrizzjoni vera ta' minnu l-ewwel qabel kollox, minnu l-bniedem ta' veru, Imbagħad għandna deskrizzjoni vera qawwija ta' minnu Alla ta' veru. U fl-aħħar għandna deskrizzjoni oħra qawwija ta' xi ġifieri il-ħelsien mill-mewt. Is-salvazzjoni x'inhi, il-ħelsien x'inhu. Hawnhekk fuq is-salib Ġesu irid jeqred darba l dejjem l-idea demonijaka ta' Alla li aħna nġorru f'moħħna u f'qalbna. Sfortunatament ix-xitan jirnexxielu iħawwel f'rasna u f'qalbna idea żbaljata ta' Alla. U jekk ikollna idea żbaljata ta' Alla, se jkollna idea żbaljata ta' nfusna. U hawnhekk fuq is-salib Ġesu, fuq is-salib ikisser għal kollox dil-idea. U għalhekk lill-Alla tagħna ma nistgħux nifhmuh jekk mhux fuq is-salib. Aħna kieku lill-Alla tagħna riduh super power. Lill-Alla tagħna riduh kieku estensjoni u x'hekk. Ta' fejn ma nistax nasal jien ħajasalu. Imma Alla tagħna mhux hekk. Alla tagħna fuq is-salib ikissrilna l-kollox l-idejat żbaljati li għandna fuqu. Ħanaraw waħda. Dawk li kienu għaddejjin minn n-nies in ġenerali li kienu għaddejjin bdew jajruh, iċaqilqu rashom u jgħidu għajpalik, int li tħott it-tempju u tfittex terġa' tibnieh fi 3 ijiem, inżel minn fuq is-salib u salva lilek innifsek. It-tempju. Għalijom u forsi anki għalina Alla tagħna u Alla tat-tempju. Xi ġifieri Alla tat-tempju? Aktar ma Alla jkun qawwi, aktar ma Alla jkun f'saħħtu, aktar ma Alla hu potenti, aktar ma Alla jagħmel mirakli straordinarji, aktar ma Alla
jippremja t-tajbejn u jikkastiga l-ħżiena, aktar jiġbed nies, aktar nimmu fih. Ħafna drabi hija l-idea li għandna ta' Alla tat-tempju. Tantu hekk li t-tempji tagħna jekk ma jkunux wieħed aqwa mill-ieħor, niġġustifikaw b'xi mod, nirrazzjonalizzaw b'xi mod li qegħdin noffendu nonqsu lil Alla. Nitħu bina nfusna u ngħidu qed noffendu lil Alla. Alla tat-tempju. U Ġesu jmur fit-tempju ta' Ġerusalem li ma kienx sabiħ bħal din il-Knisja ta' jew bħal isbaw ħadha mill-parroċċi li għandna ta'. Kien wieħed mis-7 eġubijiet tal-univers dakinhar u forsi sal-lum. Enormi. Dat-tempju ta' Ġerusalem li kien mostru kbir, xi ħaġa kbira għal ħafna faqar, kien ir-rappreżentazzjoni ta' Alla qawwi, Alla li jwerwer, Alla li jbeżza, Alla li jekk ma tobdiex ipattijilek, Alla tar-regoli, Alla tal-kmandamenti. U Ġesu qiegħed jurina fuq is-salib Alla dajjef. Alla dajjef, isimgħu l-espressjoni. Għajb għalik, int li tħott it-tempju, int li qistilek innifsek iktar minn Alla. Tiftakruha, inħott it-tempju wara 3 ijiem nerġa' nibnieh, kien qiegħed jirreferi għat-tempju ta' ġismu jgħidulna l-Evanġelisti. U tfittex terġa' tibnieh fi 3 ijiem. Int qed turi li inti dajjef, qed turi li m'intejx bħall-Alla tat-tempju tagħna, qed turi li inti giddieb, qed turi li inti rasek mimlija. Inżel minn fuq is-salib qalulu u salva lilek innifsek. Għax din l-idea ta' Alla, li għandna, Alla li jsalva lilu nnifsu. Alla li jsalva lilu nnifsu. Ma nistgħux ngħidu da'wa aktar kera balla, ma nistgħux ngħidu da'wa aktar kera balla jekk aħna ngħiruh li hu egoist li ħsiebu biex isalva lilu nnifsu. Jekk aħna nimmaġinaw li Alla narċiżist kif nagħmlu aħna, għax Alla jieħu għalih, għax Alla u mhux tal-li jekk tal-imbagħad aħna nimitawh. Għax noffenduh, għax iweġġa, imbagħad jieħu għalih, imbagħad ipattijili, projezzjoni kollha kemm hi tal-umanità tagħna. M'għandniex idea iktar żbaljata ta' Alla minn din. Alla tagħna u Alla li jagħti lilu nnifsu. Alla tagħna u dak li ma jaħsibx fih innifsu, imma jagħti ħajtu biex inti jien ikollna l-ħajja. Alla tagħna u dak li tant iħobb li ma jikkalkulax it-tbatija li jbagħti. Ix-xewqa tiegħu waħda biss li jien tħossok maħbub minnu. Ngħaddu għat-tieni konvinzjoni li l-mulej jixtieq ikisser il-lejla. Il-qassisin il-kbar bdew jiddieħku bih bejniethom mal-kittieba u jgħidulu isemgħuha salva oħrajn li nnifsu ma jistax isalva. Ħajnżel issa il-Messija, is-Sultan ta' Iżrael minn fuq is-salib biex aħna nemnu fih. Hawnhekk għandna it-tkissir tal-idea li għandna li kontinwament inġorru tal-bniedem realizzat, tal-bniedem kuntent. Lil Ġesu hawnhekk jgħiruh re, sultan. Is-sultan minnu? Minnu s-sultan? Għalina ħafna drabi s-sultan hu l-estensjoni tiegħi fil-fatt. Meta jsiru l-elezzjonijiet dal-waqt ġej, jien min impoġġi lil xi ħadd li jista' ikun il-vuċi tiegħi, ikun jista' jkabbar il-ftejt saħħa li għandi jien. U dik il-ftit saħħa li għandi meta hemm xi ħadd li poġġejtu jien, li rridu jien, bħalli kien kun iddelegajtlu il-ftejt poter tiegħi, jien ngħix bl-illużjoni li jien qiegħed miegħu dan jew dak qiegħed miegħi u issa nista' iktar milli kont nista' qabel. Il-bniedem realizzat.
Il-bniedem re, sultan realizzat. Dak li kapaċi jisalva lilu nnifsu, dak hu l-bniedem realizzat. U hawnhekk Ġesu jagħtini idea totalment differenti tal-bniedem. Min hu l-bniedem realizzat? U dak li jinqeret għal ħaddieħor, dak hu l-bniedem realizzat. U dak li jaqdil il-ħaddieħor, dak hu l-bniedem realizzat. Skont il-loġika ta' Ġesu, jiġifieri dik l-om moħbija fil-moħbi tad-dar tagħha, li m'għandix professjoni, ma taħdimx, li kważi bil-mentalità tal-lum miskina għax waqgħet lura, jew dak il-missier m'hemmx għalfejn tkun hom, li bil-ħila u bl-araq ta' xbini jipprova jagħmel kull ma jista' biex jgħajjex il-familja bil-moħbi fil-kwiet, bil-mentalità tagħna tal-lum, dak miskin, dik miskina. Ma mhux bil-mentalità ta' Ġesu. Mhux bil-loġika ta' Ġesu. U l-esperjenza tallimna l-esperjenza. L-esperjenza tallimna x'aħna nħossu għandna fil ta' x'inhu awtentiku x'mhux. Meta tħossok int bħala persuna. Meta tipprova titla' minn fuq dar ħaddieħor biex tasal, meta tisfrutta lil ħaddieħor, meta tuża lil ħaddieħor, meta ħadd ma jistalik jew meta int baxxi rasek tipprova tgħin fil-moħbi ma jaf ħadd, tipprova taqdi. Tipprova tkun ta' support, tipprova tgħid kelma, tipprova tgħaddi l-ħin tisma' lil xi ħadd. Dan hu l-bniedem realizzat tal-Vanġelu. U l-aħħar kelma u nikkonkludu. Dawk li kienu msalbin miegħu bdew maqdru huma wkoll. Żgur dawn komplew jagħmlu dak li dejjem għamlu. Daw li kienu msalbin miegħu min kienu ħallelin. Kiedilna l-Vanġelu ta' San Mark almenu ħallelin. Kieku jkollna nirriflettu ftit bis-serjetà u fil-profond. Nindunaw li aħna kollha xi ftit jew ħallelin. Nippunta s-subajja l-ewwel lejja lejn ħadd lejja. Għaliex? Għax aħna ngħixu xi ftit jew kollha kemm aħna minn fuq dar ħadd ieħor kollha kemm aħna. Kollha kemm aħna. Riflettu naqra. U dan għalfejn nagħmluh? Dan nagħmluh plas l-għażliet kollha ta' ħajjitna, dan kollu nagħmluh għaliex? Biex nevitaw il-mewt. Biex naħarbu milli nisparixxu. Ma rridux il-mewt. U dan Ġesu jinżel ġol-mewt, jereq ġol-mewt. U dawn hawnhekk komplew jagħmlu dak li kienu jagħmlu, eħlisna ħej. Aħna konna nisirqu għalfejn biex inkampaw, konna nisirqu biex inkampaw sew, konna nisirqu biex nitbedu minn din il-mewt. Kista jkun iżommu għal-bot minna. Għalhekk konna nisirqu. U dan jidħol fil-mewt. Għaliex għax hija l-mewt li tagħti l-ħajja. Hija l-mewt li tagħti l-ħajja u hawnhekk inħossek u nikkonkludi bija tassew. Hija matul din il-ġimgħa li qegħdin nibdew li tolbuh lil mulej biex jagħtina fidi sħiħa fil-qawmin mill-mewt. Jgħinna nintuwixxu iktar, nifhmu ftit iktar, ma nistgħux nifhmuh il-misteru tal-qawmin għal kollox. Imma l-mulej bil-qawwa tal-Ispiritu tiegħu jista' jagħtina ftit ħiel, jista' jagħtina li nduqu xi ftit minn xi ġifieri temmen fil-qawmien. Ejjew nitolbu ilu din il-grazzja. Ejjew nitolbu ilu. Il-fidi tagħna ma sservix biss, isservi wkoll biex ngħixu sewwa, realizzati hawnhekk. Imma r-realizzazzjoni ta' hawnhekk illi mhi xajr l-ottja tagħna nfusna lura l-mewt tagħna mhi xajr il-bib ta' qawmien ta' ħajja ġdida. Kemm sabiħa l-kelma tal-mulejja tina. L-grazzja li nikkontemplawha, li naqrawha, li nisimgħuha matul dawn il-ġrani. Inħeġġeġ lilkom u l-kull min qiegħed jisma'na biex mod speċjali fi tridu tal-Għid, il-ħamis, flaxija, il-ġimgħa, is-sibt il-velja tal-Għid, bil-lejl, il-velja tal-Għid, bil-lejl, il-velja tal-Kristjan. Ma nkunu imkien aktar ħlief fil-ġemgħa, fil-komunità nisranija.
ħaniċċelebraw mhux biss lil Ġesu, imma lil kull wieħed u lil kull waħda minna id-don tal-ħajja tagħna. Ek bil-qalb, jew nħossu l-paternità ta' Alla tagħna, Alla u missierna, nduru lejh u nkantaw flimkien. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes fl-isem tiegħek, jitqaddes fl-isem tiegħek, tiġi ikun dak li trid inti fis-sema ebda fl-ard. Ħobsna ta' kuljum, għatina l-lum, aħfirna id-nubit tagħna. Il-mulej ma'kom, iberikkom, iħariskom, Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk, għax bis-salib tiegħek inti fdejt lid-dinja. It-talba li l-Knisja tagħmel millum u f'dawn il-ġranet hekk kif tħallna fl-akbar u l-isbaħ ġimgħa tas-sena. L-liturġija tippreżentalna qudiemna il-ġrajiet il-kbar tas-salvazzjoni tagħna li ħanejxu b'mod intens bħala Knisja waħda flimkien propju fil-ġranet illi ġejjin speċjalment mill-ħamis il-qudiem it-tridu qaddis tal-Għid. L-istedina imħeġġa tal-isqof fit-tmiem din il-lezzja divina lilkom kollha qed issegwuna kull min jista'
ta' barra il-morda li naturalment ma jistgħux wallura jkollhom isegwu permezz tat-televiżjoni, ma dawk kollha li jistgħu ejjew ninaqdu mal-komunitajiet tagħna fil-parroċċi fil-knejjes biex nieħdu sehem ħaj, mhux insegwu minn fuq l-internet jew it-televiżjoni, ma nkunu preżenti fil-Knisja għaċ-ċelebrazzjonijiet kbar illi ġejjin. Għal benefiċċju ta' dawk li ma jistgħux però fuq il-mezzi soċjali ta' djoċesi tagħna u anki grazzi għal kollaborazzjoni ta' UTV u Shake TV se nkunu qed inwasslulkom il-quddies ta' tberik ta' żjud mill-Katedral ta' Għawdex nhar ħames ix-xirka filgħodu fid-8:09 ta' filgħodu. Imbagħad dakinhar ukoll fil-għaxija hawnhekk mis-Santwarju ta' Pinu ħamis ix-xirka fil-għaxija tifkira solenni tal-ikla tal-Mulej fis-6:09 ta' filgħaxija. Imbagħad ukoll l-adorazzjoni tas-salib, it-tifkira tal-Passjoni tal-Mulej mill-Katedral li mexxija mill-Isqof nhar il-ġimgħa kbira fit-3 ta' wara nofsinhar. F'sibti lejt filgħodu nerġgħu hawnhekk mis-Santwarju ta' Pinu nwaslulkom il-Issija tal-Omm, iċ-ċelebrazzjoni ma' Omna Marija fl-istennija ta' bina illi iqum mill-mewt. Fil-għaxija l-ikbar u l-aktar ċelebrazzjoni importanti, il-fġili solenni tal-Għid illi l-Isqof imexxi mill-Katedral ta' Għawdex. U fl-aħħar nett nhar ħadd lejt il-Pontifikal illi l-Isqof imexxi fis-6 ta' filgħaxija mill-Katedral tal-Assunta u dritt wara tistgħu tibqgħu magħna biex insegwu il-Lezzju Divina dejjem hawnhekk mis-Santwarju ta' Pinu fis-6:09 ta' filgħaxija. Nirringrazzjawkom illi kontu magħna, nfakrukom illi dawn iċ-ċelebrazzjonijiet kollha kif ukoll il-Lezzju Divina u dak kollu li nkunu nxandru fuq il-mezzi soċjali tad-djoċesi tagħna tistgħu dejjem issibuhom fuq il-paġna ta' YouTube tagħna illi din issibuha fuq il-website ta' YouTube naturalment. Kif qed taraw fuq l-screens tagħkom tistgħu tittajpjaw youtube.com/Diocese of Gozo u jekk tixtiequ li tibqgħu tiġu informati dwar dak kollu li jkun qiegħed jiġi imtella fuq din il-paġna kemm tafsu subscribe u bekk tkunu abbonati biex ngħidu hekk dan is-servizz illi taslilkom email aġġornati bil-xandiriet illi nkunu qegħdin inwaslulkom. Dak kollu min-naħa tagħna mis-Santwarju ta' Pinu, nirringrazzjawkom illi kontu magħna għal din il-Lezzju Divina, nixtiequlkom minn qalbna ġimgħa tassew imqazza. Insellmulkom.